Il-Prim Ministru l-ħadd qal li waqt il-mass meeting fl-imqabba li żamm lil Konrad Mizzi Kambri miegħu għaliex kellu bżonnhom. Tista' tgħidli eżattament x'kellu bżonnhom? Qabel xejn nirringrazzjak tal-mistoqsija tiegħek. Il-Prim Ministru qal kemm il-darba illi d-deċiżjonijiet politiċi f'dak ir-rigward u anke fir-rigward tal-Ministru illi inti qed tirreferi għalih kienu meħuda u refa' ir-responsabilità tagħha. Ovvjament, il-Ministru Konrad Mizzi kien wieħed minn dawk illi xpruna l-qudiem il-bidla fil-qasam tal-enerġija ta' dan il-pajjiż. Permettili ta' fal-fejn saqsejtek għax jisu m'hemmx Ministru oħrajn qabbli allura Onorevoli Borġ. Inti m'intix qabbli allura bil-fors kellu jżomm il-Ministru Mizzi. Onorevoli Borġ, inti m'intix tajb għal dawk il-proġetti li semmejt għax dik kienet il-mistoqsija tiegħi. Għaliex bil-fors Konrad Mizzi u Kambru mhux inti u sħabek l-oħrajn tant qabbli fil-kabinett.